L-ex direttur maniġerjali ta' Allied Newspapers, Adrian Hillman, ġie maħtur bħala konsulent mal-Awtorità Maltija dwar il-logħob ġimagħtejn biss wara li l-Partit Laburista rebaħ l-aħħar elezzjoni ġenerali b'salarju li jilħaq 48,000 euro fis-sena. Adrian Hillman huwa l-istess direttur maniġerjali li kellu jirreżenja minn ma' Allied Newspapers wara li ġie allegat li kien involut f'tixħim u ħasil ta' flus bejnu u Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri. Fl-iskandlu tal-Panama Papers sar magħruf li Adrian Hillman kellu kumpanija sigreta fil-British Virgin Islands. Żvelat din l-aħbar tal-kuntratt eżorbitanti ta' Adrian Hillman il-Gazzetta The Sunday Times of Malta. L-artiklu żvela wkoll li x-xogħol Adrian Hillman huwa li jagħti pariri strateġiċi dwar il-komunikazzjoni u r-relazzjonijiet pubbliċi, filwaqt li ġie mistqarr li diġà hemm numru ta' uffiċjali oħra impjegati f'dan is-settur. L-istess Gazzetta Times of Malta għamlet kuntatt mal-Awtorità Maltija dwar il-logħob fil-21 ta' Ġunju li għadda fejn talbet il-konferma tal-impjieg ta' Adrian Hillman bħala konsulent. Iżda kelli maċ-Chairman Eżekuttiv Joseph Kuxkiri ċaħat dan l-impjieg. Issa rriżulta li fid-data li ntbatet ir-risposta tal-Awtorità tal-Gvern li tiċħat din il-ħatra, Adrian Hillman kien diġà impjegat b'kuntratt ta' 48,000 euro fis-sena. Sorsi mill-istess Awtorità Maltija dwar il-logħob qalu li l-ħatra ta' Adrian Hillman saret bl-involviment dirett mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Din it-tieni ħatra għal Adrian Hillman dan hekk kif ftit tal-ġimgħat ilu ġie rrappurtat ukoll li l-Uffiċċju tal-Prim Ministru indaħal fil-ħatra ta' Adrian Hillman fuq il-Board of Trustees tal-American University of Malta.